Ir-rebbija ntemmet fuq nota mxarba kif Mejju niżlet aktar xita minn norma klimatika. Dan ħabru l-Uffiċċju Meteoroloġiku tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta li rapporta li minkejja dan il-volum ta' xita li għamlet f'Mejju u April ma kkumpensawx għal Marzu li kien pjuttost xott. B'hekk l-istaġun ma laħaqx il-kwota tax-xita għar-rebbija. Matul ir-rebbija kien hemm 3 ġranet ta' maltempati bis-sajjetti u 14 il-ġurnata bix-xita. L-aktar ġurnata mxarba ta' rebbija kienet 8 f'April meta tkejlu kważi 18 mm ta' xita. Dan huwa kważi l-ammont ta' xita li normalment jinżel fuq il-Gżejjer Maltin f'April tipiku. Filwaqt li Marzu u April kienu aktar xemxin minn normi klimatiċi rispettivi tagħhom, Mejju kien aktar imdallam mis-soltu. L-ogħla temperatura din ir-rebbija ntlaħqet f'Mejju u kienet 27.3 gradi Celsius. L-inqas temperatura tal-istaġun ġiet irreġistrata f'Marzu u niżlet għal 7.9 gradi Celsius. Marzu din is-sena kien aktar sħum mis-soltu, filwaqt li April kien aktar frisk u Mejju żamm temperatura medja normali. Il-temperatura medja tal-baħar f'Mejju kienet daqs in-norma klimatika, filwaqt li l-istess temperatura f'Marzu u f'April kienet ogħla minn norma. Matul l-istaġun l-Uffiċċju Meteoroloġiku ħareġ 43 twissija lil pubbliku minħabba r-riħ, b'20 minnhom inħarġu f'Mejju li kien xahar li fih kellna aktar riħ minn normali.